jien nirringrazzjakom tal-li rġajtu tajtuni l-onur li nservikom bħala Prim Ministru tagħkom. U nistedinkom biex ninaqdu flimkien allura tiċċelebraw miegħi għada l-ġurament fil-11 ta' filgħodu ħalli tkun ċelebrazzjoni ta' poplu wieħed maqut. B'dan il-kliem Joseph Muscat ġeddet il-laqgħa tiegħu mad-destin u mal-poplu biex it-2-5 ta' Ġunju jinaqdu miegħu fi Pjazza San George il-Belt huwa u jieħu l-ġurament li jtieħ il-mandat li jmexxi lil pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Mill-indipendenza l-hawn din kienet it-12 il-elezzjoni f'pajjiżna. U kif seħħ 4 snin ilu, Joseph Muscat se jikkonferma lilu nnifsu bħala s-7 persuna li ħadet f'idea tmexxija ta' dan il-pajjiż mill-indipendenza l-hawn. Wara li jieħu dan il-ġurament u wara li jingħalaq l-att tal-voti li jikkonferma d-deputati eletti, il-Prim Ministru jkun jista' jagħmel l-għażla tal-kabinett tiegħu. Intant kif diġà ddikjara l-Prim Ministru ma jridx idum ma jlaqqa l-Parlament sabiex saħansitra qabel il-waqfa tas-sajf ikun jista' jgħaddi numru ta' liġijiet li kienu għaddew f'livell ta' kabinett fi żmien li għadda.